aħna lesti u rridu naqsmu l-vjaġġ kbir li kellna u l-bidla f'ħajitna u l-vojt li Santiago illum il-ġurnata jimla. Papa, Iva. U hekk jgħajjat li Papa. Kemmu ħelu? Ta' Santiago. Ekku, Santiago ilu maħna. Naqra iktar minn sena. Santiago ta' 3 snin u nofs. Ramessiru imut. You know, biex xokkijiet qoddiemu ta' 3 snin telqitu ommu. You know? Santiago jsemmi missiru imma ma jsemmix il-mami tiegħu qatt. U nemmen li dik kienet ċaġa favorina. U vera jħobna u vera nħobbuh. L-ewwel ġurnata li sa tintaqa' miegħu. X'sa jagħmel? Sa jieħu grazzja magħna, sa jiġi fuqna, is he gonna hug me, is he gonna kiss me, you know? U xi nfetħu l-bib ġi jiġi fuqna jgħidilna papa. Ejdli xibqa' minnek. Furdi id-deħ miftuħin jaqbes fuqna jbusna papa. Manuel Aquilina, il-mistieden li jmiss fuq kellimni. Min nhar it-tnejn li ġej, segwi mit-8.